Il-Wizz Air se twaqqaf linja tal-ajru ġdida bbażata f'Malta bl-isem ta' Wizz Air Malta. Permezz ta' dan Wizz Air se tkun qed tirreġistra ammont sostanzjali ta' ajruplani f'pajjiżna u tkompli iżżid in-numru ta' flotta fir-Reġistru Malti tal-Avjazzjoni li diġà huwa wieħed b'saħħtu. Din l-aħbar qed issir wara xhur ta' diskussjonijiet u negozjati bejn numru ta' partijiet interessati fosthom id-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili tat-Transport Malta, il-Wizz Air u l-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà fl-Avjazzjoni. Il-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia qal li din id-deċiżjoni se tolqod b'mod sinifikanti u pożittiv fl-ekonomija Maltija filwaqt li se tiġġenera aktar impjiegi, opportunitajiet u inizjattivi ġodda. L-aħbar li l-linja tal-ajru Wizz Air issa ħabbret illi se tiftaħ dik li hija Wizz Air Malta biex topera minn Malta u ovvjament tirreġistra l-ajruplani tagħha f'Malta hija aħbar importanti ħafna. Hija importanti għax tkompli tikkonferma illi Malta qed issir il-ġurisdizzjoni ideali għall-linji tal-ajru. Din hija niċċa ekonomika importanti għal pajjiżna li se nkomplu nsaħħu jum wara jum. Huwa importanti li nżommu allura ir-reputazzjoni illi għandna biex inkomplu noħolqu ekonomija b'saħħitha, reżiljenti imma wkoll xogħlijiet ta' kwalità għal Maltin u l-Awċin. Min-naħa tiegħu il-kap tad-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili il-Kaptan Charles Patch għal huwa ta' sodisfazzjon kbir li din il-linja tal-ajru għażlet lil pajjiżna u ringrazzja lil kap eżekuttiv tal-Wizz Air Joseph Varadi u lil bord tad-diretturi tal-istess kumpanija.